Biċa Ċapparakonti, magħrufa bħala sopran iżda skoperta riċenti tiżvela li kienet ukoll l-ewwel direttur mara tal-ewwel film Malti. Nofs lira inqas miktub minn Calcedona Ġus li eventwalment sar speaker tal-Kamra. U għalhekk hija ta' sorpriża li meta jien qiegħed ġej minn settur totalment differenti dak tal-films li jien nirriċerka l-ewwel film Malti, il-film Nofs lira inqas, iltqajt ma' SM Biċe. U għalija dan huwa mument importanti, speċjalment illum qed niċċelebraw Jum il-Mara. Jean-Pierre Borci kompli jispjega li dan il-film li jmur lura għas snin 40 ma ċfadal traċċa tiegħu. Film li kien spoof tal-Orient Hardy kellu żewġ atturi Maltin, Calcedona Ġus u Franz Paċ, li daw kienu magħrufina u Malta bħala l-Orient Hardy ta' Malta, l-Oħxon l-Irqiq ta' Malta, kienu jtellgħu diversi rappreżentazzjonijiet fir-ħula Maltin. U daw kienu ntażlu biex dan il-film propju jkun fuqhom. Dan il-film storiku llum huwa meqjus mitluf għax għadu mhux ċar jekk m'hemm xi kopja tiegħu moħbija. Dan il-film huwa sfortunatament wieħed minn ħafna films meqjusa mitlufin, films Maltin. L-sejjer li smajtu ma diversi. Waħda minnhom tirrekkonta pereżempju dan il-film kien intbat it-Tunezija biex intwer hemmhekk u ċ-ċinema nħaraq. Minkejja dan xorta kellna nsiru nafu bl-irwol kruċjali ta' Biċe bħala direttur tal-film. Skont dokument li sibna dan l-aħħar nistgħu nikkonfermaw li Biċe probabbilment minħabba l-esperjenza twila li kellha fuq il-palk. Hi kienet ukoll magħrufa mhux biex għall-kant imma kienet ukoll imfaħra għalkemm kienet taf tirrexxa fuq il-palk. U allura naħseb kienet għażla naturali li l-produtturi ta' dan il-film, l-ewwel film Malti, għażlu lil Biċe biex tiddiriġi dan il-film. Is-Sur Borci urina ritratt partikolari li kien ilu għandu snin. Ritratt li jiena kelli għal diversi snin fejn inti qed tara l-kamera person u qed tara l-attur l-Oħxon l-Irqiq qegħdin hemmhekk, Calcedona Ġus u Franz Paċ. Issa bdejt ninnota figura ta' mara. Din il-mara hija probabbilment Biċe li qiegħda propju tidderiġi l dawk iż-żewġ atturi. Enfasizza li dan l-irwol għandu toqol kbira l-industrija huwa sinifikanti. Li din fil-1947 meta tnassu minn ġibet il-film, hi kienet għadha kif qed tirtira minn din il-karriera fuq il-palk. Ovvjament imma li hija sorpriża sabiħ immens. Ġifieri jiena meta irrealizzajt li l-ewwel direttur tal-ewwel film Malti kienet mara għalija it's an achievement u naħseb ta' tiġih lin-nisa kollha li jaħdmu fl-industrija tal-films kemm ta' dak iż-żmien u kemm dawk li huma kontemporanji jaħdmu fuq il-films illum. Imma għal Ġan it-tama hija l-aħħar li tmut, għadu jemmen li hemm xi kopja ta' dan il-film. Għalhekk appella biex kull min għandu xi ritratti jew kopji ta' films jaqsam dan il-wirt importanti biex isiru nafu aktar dwar l-istorja ċinematografika ta' pajjiżna.